ġili ħassejt li d-deċiżjonijiet dwar saħħtek ittieħdu mingħajr il-fejjim tiegħek li leħnek ma stemax biżejjed issa huwa l-ħin li tiġi mismuħ. Meta tingħata s-seta bħala pazjent, il-patient empowerment ikollok kontroll akbar fuq l-immaniġjar tal-kundizzjoni tiegħek. Għandek id-dritt li tkun parti mid-deċiżjonijiet dwar saħħtek u li jkollok aċċess għall-informazzjoni b'mod ċar u li tifhem u li tingħata d-dinjità u l-privatezza li jixraqlek. Bħala pazjent int għandek id-dritt li jarawk u jisimgħuk. L-logħti ta' setat lill-pazjenti inkludi aspetti bħal-edukazzjoni akbar dwar is-saħħa, inkoraġġiment lilek biex tinvolvi ruħek aktar fl-ippjanar ta' trattament tiegħek u appoġġ biex tiżviluppa ħiliet ta' self-management. Leħnek jissaħħaħ meta tingħaqad f'qdiet tal-pazjenti. Ftakar, int akbar mill-kundizzjoni tas-saħħa tiegħek u tista' tingħata s-seta' sakemm tixtieq int. Arani u ismani.